Mela, darba waqt li kont qed Please. nitgħallem. Tipo, taf x'kellna U le, ma morrux li. Imma tajba. ma ltqajt maħal. Kien ikollem waħda qed titgħallem miegħi u dejjem kienet tinserta fl-istess ħin tiegħi. X'jisimha? Laqas naf x'jisimha qasret inkun naf għax Kat, hemmnuni. inti kemm ilek li tallemt il-karozza? Xi 6 snin ili. U x'6 snin. Iktar ħin naħseb ta' Żgur. Ija, fi żmien il-Covid. Mela Covid ilu 6 snin. Il-Covid ħabba test taħħa Erba. Covid, Għandha differenza. Il-karozza ila hekk, għax inġib il-karozza u l-sena ġol garax. Għax ma stajtx ngħaddi. Test minnhom ma ddejtx għax qalli li ma nafx nix limnaħa qiegħed l-indicator, għax l-indicator tal-karozza tiegħi kien naħa. U tal-learner Taf kien xed naħa najdu l-oħra. għaw, xed najdu f'oner. Jifqu. Inkrimilanti kważi l-ħaġa. Tista' teħel ċitazzjoni blu. Ejja, Ma mhux eżempju. da kun hemm wordin jisma' radio. Hello! Katriona! Qed nistennik f'eletr. U għaddi storja oħra, darba lajt mhux jien imma. Ħriġna bil-karozza tiegħi ma bdejx insuq jien. U blajna speed camera. Imma l-karozza kienet reġistrata fuqi. Allura qabel kelli l-liċenzja kon ġabit 3 punti. Għax kienet ixtuq għax ħadd Mux nsemmi ismijiet, mux nsemmi ismijiet għax dawa fajżjena. Xaħat ħabat bil-karozza u kien għaddu bla licenzja. fil-familja. Jgħamel tefa l-karozza u ħaraq minn fuq il-post. U ħallija maħbub. Bis-serja, ta' Ejja, U tafuwa. u tafu. Tafuwa sew. nafu għasew. Affarijiet li jiġu. Mhux hekk. Umbaġi missiera, umbaġi missiera. Ma daw mhux affarijiet. Mux jien. Għajt l-istoria, ma nibqawx ninkriminaw irwieħna. U kien hemm dil, u di miskina kienet naqam tektika. Di li kienet. Anka di ma tmurx. Ma tajdix. Imma insomma. Insomma. Anki naqam tektika. U kol. Imma livelli iktar minni. Miskin il-learner Issu ġifi. leġajis. Il-learner kien edna fl-imkien naħseb apposta. U konna id-dawra ta' Sammużu. Samizun. U di daħlet fej parkjaw. U biex t-reversja, imma kienem fej dik li nizlu d-dajas minna xiejdu. Slipway. Slipway. U di jett t-reversja u bedejdila iqaf. U di ma nafx flok bditta fas il-break iktar bditta fas il-gas. U konna ħan isbirċaw il-bahar. Imma spiċċajtu? Le, għal-ftit imma. Tal-biża.